Amma tarafa hanıcıyan tomak onilbes. Oş asik debni. Amor lem le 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 etle. Għatri, għafi, diġa tarani għadni t-kelmek. Taf għadni bżon n-kelmek. Eja, mija, jisaħ da jilbalta l-inju t-sekk jolbok. Iva, rejt il-bokka bint l-bagġa, bejja. Għan kelmek. Eja, bisse, tajo. Imma nidajx, imma ħaneri, ħarbda nidaj, ta' sa. Seta, Melin, tara kif tkellimni ta' ot attentin. Għax kif tkellimni iġver bil-abjużu, bħajt għax kelli għabsen, ġetrit. Għadu xkamu bil-verbi l-abjuż, mela l-għura meta toqqab t-tantani u t-mesmes l-emmulaw u taħġ l-nittinati dak xieġi, eh? Verbi l-sexual abjuż, xieġi dak? Min, għat kelmek ek li, l-għak min għat għallek li d-iġti ek torbotni b-xikatina u t-iġi xeba frosta, min għat għallek ek li, l-għak? Min għat għallek ek? Għat għak jubat t-lissa! Kif inta għax t-gdibx, insomma, għal għallek. Eja miħaj, għandi bżonni nkellek. Eja miħaj. Eja. Qasatani da? Sir, juhi, sir, juhi! Nil-qakum għal-ċog biħoj! ċog, fejjena! ħaramnikum ċog biħoj ta' veri potent! Jum, ċina għal-ġilkom li ħajkunaw ċekam vjementi għal-ċaħna sin juhi veri potent, ma' nux wahdu, pero issa għandu assistenta! ċaħġu għal-ġilkom li ċina għal-ġilkom? Illi, jena, bintinti l-kelma maġita, maġika! U ħatkun, għadżobku għajdu, min ħaj u l-ħedi, għajdu għal? Ma jħazina l-laħsi, jitaħ. Hej? Min ħaj u l-ħedi? Fjumki, 1, 2, 3. Min ħaj u l-ħedi. Min ħaj u l-ħedi! Oj, Moj, dak xemu tija, jint, ma t-istax jistini, t-tija, okej, Moj? Orraj, tu b'daqsek, billi tħatlek daqraw jina, xfeħ għazin di. Allura, kif taħseb li mort? Kif mort? Kif mort, he? Xtaħseb, he? Xtaħseb, kif taħseb li mort? Bejnietna, jint, t-tħibru xo. Lix! Għaddi għattax jistini, ta' Skużani, skużani. Sinjum li bjum ħaramnu illużjoni verament sabiħa? Din illużjoni għandu bżonn il-bolġa maġika, il-bolġa maġika. Allora kif taħseb li mort dik il-biċċa ħajdin ix-xekra lek il-patata? Iwa mori! Aw! Mu kif il-bolġa maġika? Orra, jtinna għaxħansa titkellem naqra da kem mużur. Ġeja! Skużawni si. Fej, deżat! Iwa mu xem fil-kaxta maġika jaħasija? Ġeja fil-ċenzi. Mori! Aw! Inti taħja maġika dil-bolġa, taħseb li dil-bolġa maġika? Orrajt, il-rabja staħs nitlaqlem. Skużawna, sinjuri, għal-lem nidjew s-sistema. L-għan dek saħġ, l-għan. Nina. Ejju, nidi taħseb li dil-bolġa maġika, taħseb li għabsi għabsi legali kibir wiknej, eċaqlem. Ara ma tajjaċ ta' ħanajt u kol, isbani fuq kollox, jilla assistenta tijak ta' mux istettura tijak, jek trit, murġi bint. Le, ma senġibilek, għara ma tenġdax s-semmi, li li jtħallasna, xaktar kmini għax bħazbal, għalli li mux seħħallasni, jek ma tenġħallasni, tħallasni. Ma jgħam, ċipti l-bojza maġika kif tistaw t-ċekjaw ma fija xej jisa? Ma fija xej, ma fija xej, għarab, ma fija xej. L-assistenta kien ġibri għallox t-silli furma t-ġinsa? Mela le, namel kollox għaliki, nabini puke. Kien il-għallox xej għakint. Għamu sa' kneq paulonis, insel tajt ma' l-bicċel u ma' għafli għin kutajt biex għanġilu l-għak jitfoda sa' kaxa darbit. Zorra, biex taħadra ija, taqla xej, t-ni xej, ħanġibu għek taħt nara. T-ni naqati għakint.
Stiamo andando che è l'unica testiera di Baale, no? Sorry, sì, ma non sai l'occhio, mi dispiace. Sorry, Enz, a te hai quello in cacciico, se non mi sia un'uscita. Che ci è hasso? L'unica parte di quelli che li c'ha snara l'ira extra è hasso di barra lì a quelli fuori. Cattivi, cattivi, ma so che te i vedi, cattivi, facendo che l'occio ma 300 euro, a stortia che avete il fossol, alla vera la gelacda, vera cattivi. Che mentata vera, o staccat, anine ti hai heri le what goes around, comes around, e che poi durma il malattia a tsunami. Sova, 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 e ma già vuole arrivare a far cadere che tale nanno, eh? Ma no, e ti parla il loccione, please? Isha? Isha! E a ver, ma attacchi! E sa un ec, canaido, il clima magico? E lo dei don colla? Min hal uledi! Min hal uledi! Che vuol martel? Martel! Ai! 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 Sajja man asafran jabulek. Me la signori min hal uledi. Min hal uledi. Wa ya wda shi. Sajja dada. Ne man ne shiti ne shashi inta tum el magic waves. Ne ma alom shrayu. Man la asik respel ma ya ne shish. Ne shkavel. Dai fak yak finna no. Ma por ma ya ta. Wi ya da ke fiay go ti ap konna o ti ap na ya ne ti wa ya. È vero, ho ragione. E dai, Gressa! Io una pensata in stacco, io ho bene potere, io che non ne posso, Facebook ti comprezzai.